Hayden Mikallef u Daniel Peterson huma żewġ subien fir-raba' sena tal-iskola primarja tal-Mellieħa. Inħobb nilgħab fil-futbol, niġri. On Monday I go to Maltese lessons, Tuesday I go to football, on Thursday I go to drama, and on Friday I go to arts. Hayden u Daniel ħadu sehem f'kompetizzjoni internazzjonali dwar il-matematika mentali. Fost kważi 25,000 tifel u tifla fil-kategorija tagħhom, Hayden ġie l-ewwel u Daniel ġie t-tielet. Il-kompetizzjoni ġib l-isem Super Thematic u jieħdu sem tfal minn 65 pajjiż. Il-prinċipal tal-iskola primarja tal-Mellieħa, Mary Rose Cordina, fakret li fir-raba' sena tfal jibdew ipoġġu għall-eżamijiet għall-ewwel darba. Qegħdin ikun hemm li t-tfal iridu jaħsbu ħafna. Irid ikun hemm ħafna hands-on. Jekk it-tfal ma jkunux imdorrijin, ovvjament f'dawk is-sections it-tfal qegħdin ibatu. L-allim ta' Hayden Duncan Mallija spjega aktar kif taħdem din il-logħba li tintlab fuq computer. Card game jiġifieri għandek set ta' cards li fuqhom għandek ħafna mental problems. Jirbaħ min jaqta l-ikbar ammont ta' somom fl-inqas ħin. Hayden u Daniel ma stennewx li se jmorru d-daqshekk tajjeb. Nfattix għall-ser inħsat. How did this happen? Like, oh my God. Għatma stennewa. L-għallima ta' Daniel, Yvonne Psajla, stqarret li għal-bidu tfal inġibdu ftit lura l dan il-kunċett ġdid, imma f'radda ta' salib l-affarijiet inbidlu. Bdew jagħmlu practice id-dar, ħalli x'niġu biex nilagħbu għall-iskola, kulħadd ikun preparat. Anka natura ta' kif jitalmu tfal qed tinbidel. Mill-bidu tas-sena intihom ċerta websites ta' games minn fuq l-internet ta' kif tilab il-mezz. Il-kunċett wara Super Thematic intoġob u ispira. Indaħluha kemm fil-year 3 u kemm fil-year 5. Dis-sena kienet prova bil-year 4, kienet suċċess, nippruvaw inniżlu tarġa l-isfel u tarġa l-fuq għax jiena nemmen li ma tistax tiġri ħafna. Hopefully within the next 2 years tkun daħlet throughout the whole school. Tista' ssir f'suġġetti oħra faċilment. Ħafna qed ngħidlek, jien għalija kienet esperjenza ġdida, jiġifieri dawn il-cards qatt ma kont smajt bihom qabel, jiġifieri malli jiġifieri rajta taħdem daqshekk fil-klassi. Anzi, vera looking forward biex il-qudiem nintroduċija ma' tfal oħra, fimt?